Rapport tal-Aġenzija Ewropea għall-Ambjent wara kif il-kwalità tal-ilma għall-hawn f'pajjiżna huwa t-tieni l-aqwa fl-Unjoni Ewropea flimkien mal-Albanija u l-Iżvizzera. Ir-rapport li jassenja l-kwalità tal-ilma għas-sena 2021 u li der fuq is-sit tas-CNN klassifika aktar minn 21,500 żona tal-hawn f'ħames faxex differenti minn eċċellenti sa mhux ikklassifikati skont il-kundizzjoni tal-ilma rispettiva. Il-kriterji jinkludu l-assessjar tal-livell tal-bakterja f'kampjuni tal-ilma li jinġabru mill-awtoritajiet matul is-sena bidrenaġġ fil-baħar u skart huma l-aktar żewġ fatturi li jnaqsu l-kwalità tal-ilma għall-hawn. Dan bil-konsegwenza li bajjiet li m'għandhomx kwalità tajba tal-ilma jaffettwaw is-saħħa tal-għalliema fosthom u ġieħ fl-istonku u fis-sistema diġestiva. L-ilma għall-hawn f'pajjiżna kollu sodisfa l-kriterji stabiliti u b'mod notevoli 84 żona minn 87 ġew klassifikati li għandhom ilma eċċellenti ekwivalenti għal 96.6%. Dan filwaqt li żewġ żoni ġew klassifikati bħala tajbin u żona waħda biss għandha l-ilma meqjus bħala suffiċjenti. Ir-rapport innota kif il-kwalità tal-ilma tal-bajjiet ilha waħda tajba ferm għaldaqstant ma ġie reġistrat l-ebda tibdil fil-kwalità tal-ilma. Hawn ġie mfaħħar ukoll il-fatt kif il-kalendarju ta' assessjar ġie implementat fl-intjir tiegħu dwar kull żona tal-hawn. Bil-proporzjon tal-ilma għall-hawn eċċellenti f'pajjiżna kienet l-Awstrija biss li qabżet lil Malta b'97.7% tal-ilma klassifikat bħala eċċellenti. Il-Greċja segwi lil Malta fit-tielet post b'95.8% tal-ilma eċċellenti. Min-naħa l-oħra, l-inqas pajjiżi bi kwalità tal-ilma għall-hawn eċċellenti kienu l-Ungerija, l-Slovakkja u l-Polonja. Ir-rapport iservi wkoll ta' gwida għal dawk it-turisti li jistgħu jaslu l-Ewropa bħala destinazzjoni tagħhom hekk kif l-hawn huwa attività popolari matul ix-xhur sajfin.